Hendrik Nicolas Magro, għandi 22 sena, noqgħod is-siġġiewi u student tal-liġi fl-Università. Jiena membru tal-Gazin Banda San Nikola u għandi l-kariga ta' kaxxir. Fil-proġett Naqsam il-Muża għażilt pittura li turi l-familja imqazza f'ambjent naturali. Din ispiratni minħabba l-fatt li kollox jiċċerkola mal-Knisja u mar-reliġjon wara kollox, anka bħala gazin fil-festa ta' San Nikola u fl-aspett ambjentali fil-fatt li s-siġġiewi huwa mdawwar b'diversi ġonna kif ukoll bir-raba u bil-baħar. U allura dan kollu mal-idea ta' familja ħajjarni sabiex nażel din il-pittura tantek sabiħa. Sabiex inkompli naqsam il-muża ma' sħabi s-siġġiewin, flimkien mal-membri u s-soċi tal-Gazin Banda San Nikola, iddeċidejt li kopja ta' din il-pittura kellha titweħħel mal-faċċata tal-istess gazin. Qassamt ukoll diversi kartolini li sħabi s-siġġiewin sabiex hekk huma wkoll igawdu din il-pittura u jkomplu jaqsmuha ma' sħabhom.